Il-ġimgħa wara nofsinhar ġiet imnedija miżura tal-budget għal din is-sena li permezz tagħha s-sajjieda Maltin Wawċin se jkunu qed igawdu minn skema ta' 350,000 euro sabiex inaqsu l-impatt negattiv fuq l-ambjent. F'konferenza tal-aħbarijiet bit-tema Gvern għan-nies minn ġewwa l-Pixkerija tħabbret l-iskema li permezz tagħha s-sajjieda se jgħinu biex fixtutna jkun hawn sajt aktar sostenibbli. Id-direttur responsabbli fih dan il-Ministeru għall-Bidja u Sajt Bjorn Soppardi spjega x'tikkonsisti din l-iskema. Qed nistiednu s-sajjieda japplikaw għal din l-għajnuna sakemm il-darba huma jinvestu jixtru irkabti li huma sostenibbli biex jitnaqqas anke dak li jgħidulu ghost fishing. Sajt illi ma jidirx fejn ħut jinqabba ġota mir li jkun abbandonat ta' sajt u għalhekk jinvestu inkoraġuhom ukoll jinvestu f'tagħmir biodegradabbli. It-tieni option hija fej sajjieda jaċċettaw illi inaqsu l-kobor tal-magna. Jekk jagħmlu dan l-investiment, il-dipartiment se jkun qed jagħti allokazzjoni ta' 2,000 euro fuq bażi ta' 5 snin. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Bidja u Sajt Anton Refolo. Għalli permezz ta' dan il-gvern qed jara li jippremja lil min jieħu ħsieb l-ambjent. Gvern li għandu l-ambjent para priorità. U qegħdin nagħmlu din miżura li minħa waħda qegħdin ngħidu hemm bżonn li s-sajt ikun sostenibbli. Minħa l-oħra qegħdin ngħidu hemm bżonn li aħna nirrispettaw l-ambjent. Allura qegħdin nagħmlu din l-iskema 350,000 euro mill-Fondi Nazzjonali. L-applikazzjonijiet se jkunu miftuħa mill-Lulju sa Diċembru li ġej.